Id-diskrepanza fl-ammont tal-pensjoni bejn pensjonanti nisa u rġiel f'Malta hija l-akbar fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ mir-rapport ippubblikat fl-aħħar jiem li juri kif Malta u l-Olanda għandhom l-akbar diskrepanzi fil-pensjonijiet tagħhom meta wieħed qabbel dak li jirċievu l-pensjonanti għabbażi tal-ġeneru. Skont dan ir-rapport in-nisa Maltin isofru minn diskrepanza negattiva ta' aktar minn 45% meta mqabbel ma' dak li jirċievu l-irġiel. Dan meta fuq livell Ewropew id-diskrepanza medja hi ta' 37%. Ta' min jinnota li l-pensjoni hija akkumulata fuq il-ħajja tal-istess pensjonanti e kif id-diskrepanza hija riflessa fil-paga u l-qlieħ tal-individwi matul ħajjithom. Dan huwa riżultat ta' diversi fatturi fosthom li n-nisa qed jingħataw xogħol fi gradi aktar baxxi minn dawk tal-irġiel, pagi iktar baxxi, jaħdmu għal tul ta' ħin itwal, jieħdu pawżi aktar fit-tul matul il-karriri tagħhom kif ukoll li hemm ċans akbar li jażlu xogħol part-time biex ilaħqu mal-ħajja tal-familja wkoll. L-aħjar mill-pajjiżi Ewropej hija l-Estonja fejn id-differenza bejn il-pensjoni li jirċievu n-nisa u l-irġiel hi biss ta' 2%. Dan ir-rapport ikompli jorbot fuq statistika oħra li turi kif in-nisa Maltin jaqilgħu 11% anqas mill-irġiel li jagħmlu l-istess xogħol matul il-karriera tagħhom.